Il-laqa pożittiva ferm bejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u l-Eżekuttiv il-ġdid tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ fejn iddiskutew diversi temi li joqtu liż-żgħażagħ f'pajjiżna. Filwaqt li awgura l-ħatra ġdida tal-Eżekuttiv kollu, Bernard Grech inkoraġġixxa biex għat-terminu ta' sentejn li ġej it-tim jaħdem biex jassigura li jiġu indirizzati l-kwistjonijiet kollha li jorbtu maż-żgħażagħ u fit-taw ta' dan huwa ċertom li l-Partit Nazzjonalista se jkun dejjem ta' spalla u jressaq proposti għal Malta aħjar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal kif dejjem se jagħti widen għal dak li jipproponu hekk kif iż-żgħażagħ huma l-futur ta' pajjiżna. Partit Nazzjonalista se jibqa' impenjat favur iż-żgħażagħ, Partit Nazzjonalista jemmen fiż-żgħażagħ u allura jrid jara illi mhux biss fil-politika tal-partit imma żgur fil-politika li nimplementaw b'mod nazzjonali naraw li żgħażagħ mhux biss ikollhom aktar impenn imma wkoll inkunu mogħtija lodda biex verament iġibu bidla kemm jekk qegħdin fi skola, istituzzjoni edukattiva jew nkella qegħdin fuq il-post tax-xogħol jew f'xi għada volontarja. Minnaħa tal-Kunsill l-Eżekuttiv qal kif se jkunu qed jaħdmu biex jassiguraw li kull tema tiġi mhux biss diskussa iżda wkoll indirizzata. Fost dawn issemmew il-bżonn li l-Gvern jaraf kif iż-żgħażagħ qed jispiċċaw jaħdmu u jistudjaw fl-istess ħin biex ilaħqu mal-għoli tal-ħajja, b'riżultat li l-edukazzjoni qed tingħata l-ġenb. Iżda l-iktar kwistjoni taħraq li tqajmet kienet il-fatt li minkejja li fl-aħħar snin il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ qajjem diversi temi li jaffettwaw liż-żgħażagħ kemm il-darba ġew injorati minn membri tal-Gvern tant li saħansitra rrifjutaw li jiddiskutu magħhom dawn it-temi. Kif tispjega iktar il-President tal-Kunsill Mareja Żammit. Xogħliet li ħajkunu qed isiru huwa fuq l-arti u kultura, ħanagħmlu xi ħaġa fuq l-isports ukoll għax hemm bżonn ta' jkun hemm importanza fuq l-isport. Però l-prijorità tagħna għal dis-sena li ż-żgħażagħ ikunu rappreżentati biżżejjed fil-pajjiż tagħna, avolja huwa ċkejken, però ż-żgħażagħ għandhom enerġija u għandhom vuċi vera b'saħħtu li unfortunately mhux qed jinstema' biżżejjed fl-opinjoni tiegħi. Allura ħankunu qed naħdmu ħafna fuq rappreżentanza dis-sena. Bernard Grech sostna li l-Partit Nazzjonalista se jkun dejjem hemm biex jisma' jmexxi l quddiem proposti ppreżentati miż-żgħażagħ. Preżenti għall-laqgħa kien hemm ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, il-kelliema għat-tibdil fil-klima Yves Borg Bonello u l-kelliema żgħażagħ Bernice Bonello.